Saċerdot li jmexxi l-Apostolat ta' San Pawl f'Malta qed joffri penitenza lil familji li fix-xhur u snin li għaddew kellhom jużaw is-servizzi tal-IVF minħabba problemi tal-infertilità. Is-saċerdot Nicolas Dublé li ftit tal-ġimgħat ilu kien il-vuċi wara l-omelija kontra l-IVF qabbel is-servizzi li jagħti l-ħajja mad-dnub tax-xitan. L-IVF hija aċċettabbli jew le għall-Knisja? U l-verità hija waħda u tleżis. Il-kelma hija le. Fuq Facebook, Dublé uża l-paġna tal-Appostolat ta' San Pawl biex qalli fil-waqt li koppji li ma jistax ikollhom tfal jgħaddu minn tbatija kbira, l-IVF huwa moralment inaċċettabbli. Għaldaqstant jirreferi għal video magħmul minn kumpanija tal-produzzjoni lokali fejn jispjegaw is-seba' raġunijiet għalfejn l-IVF skont huma huwa inaċċettabbli. Il-filmat jgħid li tfal għandhom biss jiġu kkonċeputi permezz tal-att sesswali bejn il-koppja u li permezz tal-IVF tinkiser l-unità bejn il-koppja affettwata. Jgħid ukoll li tfal mhumiex dritt tal-koppja imma rigal mantalla. Għaldaqstant, hekk kif għalihom l-IVF mhux aċċettabbli, il-filmat jagħlaq billi joffri ċans ta' maħfra għal dawk li skont huma waqgħu għad-dnub. What about parents who have already conceived children through IVF? To these, the Catholic Church extends the grace of God's mercy by calling them to repentance and the sacrament of confession.